ċifri uffiċjali juru li Malta ssuktat fil-mixja diġitali bit-teleworking żdied minn 13% fl-2019 għal 23% s-sena li għaddiet, waqt li l-pajjiż kellu prestazzjoni diġitali aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea fis-servizzi pubbliċi diġitali bi 18% għal ħaddiema u 14% għan negozji. F'konferenza b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Ewropea għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-Awtorità Maltija urid l-impenn tagħha lejn il-promozzjoni u l-infurzar tal-standards tas-saħħa u s-sigurtà f'postijiet tax-xogħol li qegħdin jevolvu b'mod diġitali. Il-Kap Eżekuttiv Josiane Kutajjar qalet li l-OHSA ser tkompli issaħħaħ il-qafas ta' prevenzjoni ta' riski, tinvesti fir-riċerka u tikkollabora mal-industrija biex tkun żgurata innovazzjoni li ma tkunx taħsara għal benesseri tal-ħaddiema. L-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà hija parti minn dan il-momentum nazzjonali fl-iżvilupp diġitali. Ir-responsabilità tagħna hija li naraw hekk kif il-produttività u l-effiċjenza tiżdied fil-qasam diġitali, il-ħaddiema wkoll jibqgħu jkollhom kwalità ta' ħajja tajba u li wkoll jiġu protetti f'dik li hija s-saħħa tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Fil-ftuħ tal-konferenza l-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, qal li kif intwera fil-budget għas-sena dieħla u bil-Viżjoni 2050 l-impenn ta' Malta huwa li ħadd ma jaqalura fl-era diġitali. Komplejt li din id-direzzjoni għandha marbuta magħha kundizzjoni ċara. Din it-trasformazzjoni m'għandix tikkomprometti is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna, imma pjuttost tikkomplementa il-benesseri ta' kull ħaddiem f'Malta u Għawdex. Il-Ministru Attard wara l-fehma li l-intelligenza artifiċjali għandha ssaħħaħ lil ħaddiema, toħloq karrieri ġodda u tejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol.